Sirt ma nista' nikol xejn. Kollox sar jweġġani u jagħmel li ħruq tas-sonku. Jista' jkun forsi aktar ma nikber, aktar ċertu ikel ma jibqax jottalija. Iva, l-sistema diġestiva tinbidel aktar ma nikbru u fejn jidħol il-ħruq ta' stonku, iktar ma nikbru, iktar hemm ċans li dak li jkun jibda jbati minn ħruq ta' stonku. Dan għaliex l-anzjani jkunu fuq ċertu mediċini tal-qalb u tal-pressjoni li jistgħu iġalu il-valv li jaqgħat il-pipe tal-ikel mal-istonku jillaxka ftit u bekk ikun iktar faċli jkun ħruq ta' stonku. Apparti minn hekk, aktar ma nikbru il-ħalq iktar jibda jixxotta u dan ukoll jista' jikkawża ħruq ta' stonku. Il-ħruq ta' stonku jiġi kkawżat l-aktar minn xi ikel illi niklu. Ħafna jsostnu li l-aktar li jħossu dan il-ħruq ta' stonku huwa meta jkunu mindudin. Liema hu l-ikel li l-aktar jikkawża ħruq ta' stonku u għaliex importanti li ma niklux eżatt qabel ma mmorru norqdu. Hemm ċertu tip ta' ikel bħal pereżempju il-frott ta' ċitru bħal lumi, l-arinġ li jżid il-ħruq ta' stonku, it-tadam l-istess għalhekk huwa importanti li nevitaw affarijiet ta' tzlazzi ħomor, stuffat u affarijiet li jkun fihom ħafna tadam. Affarijiet li jkun fihom iż-żjud ukoll jżidu l-ħruq ta' stonku, l-istess affarijiet li jkunu xi ftit ċaħmin iktar mis-soltu jżidu l-stonku. ċertu drinks bħal kafe jżid il-ħruq ta' stonku, l-istess l-alkohol. Affarijiet li jkunu spicy, ġifieri importanti ħafna li min nibgħati minn ħruq ta' stonku kemm jista' jkun jevita dawn l-affarijiet. Meta niġu biex norqdu importanti li nħallu mill-inqas 3 sigħat minn mindu niklu l-aħħar ħaġa sakemm niġu biex nimteddu. Dan għaliex kif niġu biex nimteddu, l-aċtu ovvjament ħajjitla iktar il-fuq u l-ħruq ta' stonku ħajkun ħafna allar u s-sintomi jiggravaw. Minn barra li kellem fatturi oħrajn li jwasslu għal ħruq ta' stonku. Fost dawn insibu l-formazzjoni tal-aċtu, il-piż żejjed u anke tqala. Għaliex il-piż żejjed u tqala jistgħu jwasslu għal ħruq ta' stonku. Il-piż żejjed li jagħmel iżid il-pressa fuq l-istonku għalhekk ikun iktar faċli li l-aċtu jitla' l fuq u jikkawża s-sintomi tal-ħruq ta' stonku. L-istess it-tqala, ovvjament iktar ma nipprogressaw fit-tqala, iktar it-toqol tal-baby jkun qiegħed jiżdied u iktar dan ikun qiegħed jikkawża pressa fuq l-istonku u jikkawża l-aċtu biex jitla' l fuq u jikkawża s-sintomi. Insibu mediċini li jistgħu jgħinu biex itaffu l-iskundità li jġib miegħu il-ħruq ta' stonku. Però wieħed jista' wkoll ibiddel l-istil ta' ħajja tiegħu. Kif diġà semmejna importanti ħafna li wieħed jevita l-ikel li nafu li jagħmel il-ħruq ta' stonku, innaqsu l-ammont ta' kafe, l-ammont ta' soft drinks u l-ammont ta' alkohol għaliex dan ukoll ħajżid il-ħruq ta' stonku. Min ipejjeb jekk importanti li ma jpejjebx għaliex dan ukoll iżid il-ħruq ta' stonku. Nipprovaw innaqsu ftit mill-peace, ġifieri l-eżerċizzju wkoll ħajjin biex innaqsu il-ħruq ta' stonku. Jekk inkunu ħammorru norqdu, importanti li nużaw iktar minn imħadda waħda biex bekk ma nħallux l-aċtu li jerġa' jitla' lura lejn il-ħalq u bekk dan jikkawża ħruq ta' stonku. Affarijiet oħra li wieħed jista' jagħmelu li jiekol ftit u spiss, ġifieri ma niklux kemm jista' jkun ikliet li jkunu kbar ħafna u nippruvaw inqasmu l-ikel b'mod aħjar. Mbagħad hemm ċertu mediċini over the counter li nistgħu nippruvaw għall-aċtu jekk naraw li dawn l-affarijiet mhumiex qed jaħdmu u l-problema tibqa' tippersisti u ninnutaw xi sintomi oħrajn ikunu iktar allarmanti bħal pereżempju nuqqas fil-peace jew ninnutaw li qed ikun hemm affarijiet oħra bħal remettar u dardi li jkun iktar ta' spiss, inkellmu t-tabib jew t-tabiba tagħna biex hemmhekk imbagħad naraw ikunx hemm bżonn isiru xi testijiet oħrajn u jekk ikollniex bżonn nieħdu xi trattament ieħor. Tikka aktar dwar saħtek. Studju li sar minn grupp ta' ginekoloġi fl-Istati Uniti sab li hemm rabta bejn id-depressjoni fil-mezza età u l-problemi tal-qalb fin-nisa li jkunu għadhom ma għalqux is-70 sena. Dawn ir-riċerkaturi qalu li minkejja li s-soltu wieħed isemmi fatturi oħra li jwasslu għal mart tal-qalb bħall-obeżità u n-nuqqas ta' eżerċizzju fiżiku, id-depressjoni spikkat fil-każijiet ta' ċertu nisa li qatt qabel ma esperjenzaw problemi simili. Mill-istudju joħroġ ukoll il-fatt kemm id-depressjoni qiegħda ssir dejjem aktar komuni. L-appelli huma li meta n-nisa imorru għand il-ġinekologu tajjeb li wieħed jistaqsi wkoll
mistoqsijiet relatati mal-istat mentali u emozjonali tal-mara. Bekk, jekk ikun hemm sintomi ta' bidu ta' depressjoni, il-mara tibda tingħata pariri immedjati ħalli tibdel l-istil ta' ħajja tagħha u bekk jiġu evitati riski akbar. Tikka aktar dwar saħħtek għada.